Ġaħan u l-bib. Kien il-ħadd u Ġaħan ridet tmur il-qudies kmieni. Ġaħan kien iħobb il-friex u ma rridx iħalli s-sodda f'dak il-ħin. Ommu libset u qabel ħarġet qaltlu: Ibni, jiena sejra l-Knisja. Inti u meta toħroġ qis li tiġbed il-bib warajk. Tieħu ħsieb xejn ma, wieġeb Ġaħan. Wara ftit qam, libes u lesta biex joħroġ. Meta ftakar f'dak li qaltlu ommu, x'għamel? Fetaħ il-bib, qalaw, qabdu mill-ħabbata u beda jiġbdu warajh. Mhux hekk kienet qaltlu ommu. Wieħed jista' jaħseb kemm daħku n-nies meta raw lil Ġaħan ikarkar il-bib tad-dar. Wasal il-Knisja u baqa' dieħel b'dawk il-ħsejjes kbar. Kulħadd tbissem u qal: Ara Ġaħan biex ġej. Ommu li kienet hemm tara u tisma' intilfet bil-mistħija. Resqet lejn Ġaħan u qaltlu: Hemm x'għamilt miġnun. Ma, wieġeb Ġaħan, mhux intet li biex niġbed il-bib warajja meta noħroġ mid-dar. Darba Ġaħan qal: Tant ngħix ħaġa waħda mal-ħmar tiegħi li kultant naħsbu li hu jien. Naħseb li l-aktar karattru popolari tal-ħrejjef magħna l-Maltin hu Ġaħan. Tant li daħal fl-idjoma Maltija. Lil xi ħadd li jagħmel emil stupidu ngħidulu: Tkunx Ġaħan, imma Ġaħan, veru li huwa ħmar? Hawnhekk jgħidlek, in the form of a wise man there's always a boy. So there is in Ġaħan. To look for Ġaħan, the man, we therefore must first search for the child. The Ġaħan of our heritage is a simple-minded boy. Minu Ġaħan? Min fejn ġej? Ġaħan magħruf mad-dinja kollha, imma f'postijiet fejn żmien fejn hemm Iżlam. Daqqa jisemma ġoħa, daqqa ġieħa u daqqa ħoġa. U jiena kelli l-opportunità illi mmur Tunis u kien hemm wird kbir ta' Ġaħan li jgħidulu ġoħa u sibt illi ġufa u ta' Nord Afrika, Ġaħan ta' Malta, imma l-kelma Ġaħan unika, però kellna kelma simili ġufa South Africa Sqalija. U minn hemm sibt xinġejt lura Malta, sibt publisher għalli muru sibli ieħor ta' Albania. Mbagħad nagħmilulek il-ktieb. I was too young not to say no, too stupid, bħal Ġaħan. U sibtlu veru, kien tqajt ma' xi ħadd minn hemmhekk u kien l-ewwel ktieb, issa kodba kien hawn ippubblikati, imma kienu Praspar ta' Ġaħan, ta' George Mifsud, u miegħu kienu kien hemm stejjer oħra, Praspar ta' Ġaħan ieħor, Ġaħan u t-Tiġieġa, però qatt ma kien jaf b'ismijiet oħra qatt ma kien isemmu rari. Fit-tixt madwari kellna l-Italjan embassy kitbuli u tawni ħafna informazzjoni u bqajt sejra hekk. Mbagħad kien hemm Mifsud Kirkop illi għamel konferenza kbira u dħalt fil-konferenza bil-ktieb ġdid jismu Il-Ġaħan ta' Madwarna, kienu tawni lira tal-ewwel ktieb. U UT Publications kien, u mbagħad kelli t-tieni wieħed jerġa' u sibt li Ġaħan kien f'Bukhara, xi ħadd bagħtilna kartolina of all things minn Bukhara, kien holiday, u bagħtilna l-istatwa ta' Ġaħan fuq il-ħmara minn Bukhara, monument tiegħu, hemm monument ta' Ġaħan. So, tista' taħseb x'ħassejt u għamilt iżjed riċerka bqajt sejra biha. Sadattant xorta nsib illi hemm Ġaħan Ingliż jismu Peter.
u għandi u sibt fuqu. Għax imbagħad kont qajt nidħol fil-folklor, mill-mamma tiegħi kienet tisselli fil-kodba mant l-Ingliżi fil-gwerra u l-folklor kont nafhom fuq bonot subajja Ingliżi u pubblikajt ktieb The Good, the Bad and the Miraculous in Folktale. Minn barrek fil-konferenza li għamil Mifsud Kirkop, ikun hemm l-aqwa wieħed mill-Ġermanja, Ulrich, il-professur Ulrich Marjow, ġie mill-Ġermanja, u melli wasal il-Ġermanja, kitib li, għalli li jien professor, ma kont professor xejn. Imma tant ħadd gost, u bqajna nikkomunikaw, u jibat li l-ktib, ħaġa li ma tissemmix, il-ktib tiegħu bil-Ġermaniż, Nasreddin Hoxha, u f'nofsu insib li sem Ġaħan tal-Malta, li ma kien jidher imkien fl-ebda ktib barrani il-Ġaħan ta' Malta. U mort biħant il-Ministru, u l-Ministru tant ħagost u li daħlu għuli fil-competition u irbaħt l-ewwel premju. Ilu ftit, out of the blues, ġifieri, kien hemm xi ħadd interessanti ħafna fl-istejjer ħajjaraw li huma l-iktar kwalità ta' stejjer li jħobbu it-tfal tal-iskejjel fl-Ewropa kienet din għall-Ewropa. Kitbu li l-iktar fl-Ewropa l-iktar personalità ta' tfal li maħbuba u miġjuba il-Ġaħan. Hemm diversi teoriji li jispjegaw ħrafa x'inhi. Ħalli nibdew minn hawn, mhijiex xogħol miktub għat-tfal, l-ewwel nett mhijiex xogħol miktub. Il-ħrafa kienet storja irrakkontata. Ma kienitx irrakkontata biss lit-tfal, kienet irrakkontata anka lill-adulti. Meta wieħed iħares lejn il-ħrejjef u jara x'hemm komuni bej ħrafa oħra, l-ewwel jinduna li hemm diversi affarijiet li huma rikorrenti minn ħrafa l-oħra minn pajjiż għal ieħor addirittura. Imma huma tentattivi tal-bniedem illi l-ewwel jispjega d-dinja ta' madwaru, illi jipprova jagħti sens lid-dinja ta' madwaru, jinterpreta d-dinja ta' madwaru u anka ħafna drabi li jipprova biex ngħidu hekk iżiel bih innifsu biex ifejjaq il-tensjoni tal-ħajja ta' kuljum. Dik hija l-ħrafa. L-ewwel nett ħalli nibdew minn hawn, dan huwa proġett li għadu għaddej, iktar tard din is-sena jiġu pubblikati ħrejjef minn lokalitajiet oħrajn. ħafna jħossu illi l-ħrafa hija wirt kulturali kbir ħafna. U jiena xtaqt illi aħna bħala poplu nieħdu ftit mill-wirt kulturali ta' pajjiżi oħrajn. L-idea ta' Ewropa u ta' Ewropa Magħquda appuntu hija dik illi pajjiż jesperjenza l-kultura ta' pajjiż ieħor, ta' sieħeb ieħor. U naħseb illi wieħed mill-modi kif nistgħu nagħmlu dan hemm modi differenti, ma wieħed minnhom huwa appuntu illi ikollna aċċess għal ħrejjef wirt kulturali ekrik ta' pajjiżi oħrajn. U bdejna daw it-tlet pajjiżi, bdejna bil-ħrejjef xi ħrejjef mis-Slovakkja, imbagħad imxejna tikka, morna Repubblika Ċeka, mxejna tikka oħra, morna l-Polonja u il-pjan kif kont qed ngħid huwa li nifirxu aktar. Hemm din il-ħrafa Slovakka, gustuża ħafna, ta' missier illi kien re u meta xjaħ rid jara min mit-tlet bniet tiegħu kien iħobbu l-aktar. U għajtilhom waħda jagħti l-kbira u qalilha kemm tħobbni.
U din għaltlu jiena nħobbok daqs id-deb u l-fidda tad-dinja kollha. U ħab pjaċir ħafna b'din it-tweġiba. Eventualment, għajat li l-fustanija u għalla ma inti kemm tħobbni u din għaltlu nħobbok daqs il-ħaġar prezzjuż kollu tad-dinja. U ħab pjaċir ħafna anka b'din it-tweġiba. Imbagħad għajat li żejra u għalila inti kemm tħobbni. U din għaltlu jiena inħobbok daqs il-melħ. Tweġiba stramba li moġbitu assolutament xejn u rrabja tant illi saħansitra keċċija mir-renju tiegħu. It-tifla ma nixxi ngħidu ħadita bi kbira, spiċċat mitlufa u bħalma jiġri ħafna drabi spiċċat mitlufa ġo foresta fejn iltaqet ma' mara xieħa illi aċċettat illi żomma magħha basta taħdem għaliha għal sena. Dina rrakkontatilha x'ġarala għalfejn missiera keċċija u qaltilha li m'għandix għalfejn tinkwieta il għaliex far li kellha kien hemm ħażna enormi ta' melħ. Sa dan it-tant li ġara fir-renju kien li minħabba n-nuqqas ta' melħ kien hemm kriżi sħiħa. U din il-kriżi isserjat ħafna il għaliex it-tisjir kif nafu kollu huwa jew ħafna minnu huwa bbażat fuq il-melħ. Tant illi n-nies bdew jitniktu, ma setgħux isibu x'jieklu u kien hemm ġuħ u karistija kbira. Sakemm jufos l-oħrajn it-tifla inkognito ma nixxi ngħidu tmur lejn il-palazz, tinduna li missiera kien qiegħed ħażin ħafna appunto x'ma kellhomx melħ. U din titlob lil gwardji tara lir-re. Għall-ewwel ma jaħdux bis-serjetà, eventwalment jaċċettaw joħduha qudiemu u tgħidlu jien għandi xi ħaġa prezzjuża ħafna għalik u din toħroġ borża żgħira mimlija melħ li għalih kienet is-salvazzjoni. U hemmhekk imbagħad turi mini u bażikament ir-re jieħu t-talima ta' ħajtu illi il-melħ jiswa aktar mid-deb. Din il-ħolma bdiet b'suġġeriment ta' ħabib tiegħi. Dan xi 5 snin ilu kon ħaddem ma' kumpanija nagħmlu animations. Ħabib tiegħi kien jaf li kienet dejjem il-ħolma tiegħi li nagħmel xi film u kienu suġġeri l-ktieb ta' Trevor Zara. Jien kien sellif lill-ktieb għax kienet jaqra ħat-tifel tiegħu dak iż-żmien. Rajtu, għarobni u fil-bidu bdejt isa logħba nagħmel sketches, naqalob u hekk. Xi rajt li diet toħod li naqaħjem mhux ħażin. Ikkuntattjat il-Trevor Zara biex nisqasi l-permess dan il-go ahead u mbagħad bdejt bis-serjetà tlaqt mix-xogħol ġifieri spiċċajt full time nagħmel rampuċu. Biex tadatta mill-ktieb għal-film, forsi mhux faċli kemm wieħed jaħseb, jiġifieri mhux ħataqbad il-dialogu li hemm fil-ktieb u l-istorja eżatt u tgħidu jista' naqbdu jista' niffilmjaw hemmhekk. Sewwa ġifieri trid taqra, tieħu l-punti l-aktar li huma importanti u validi kultant l-aktar deċiżjoni tibsin ikunu li tqaċċet il-barra, ġifieri hemm karattri sħaħ li forsi dak li jkun jgħid kemm nixtieq nara dak il-karattru pereżempju u waqqas jidher imkien. U raġuni ma tkunx għax tkun karattru mhux interessanti, imma li fl-aħħar mill-aħħar inti għandek sija u nofs satejn, rivieri u għall-istorja tinduna li dan mhux qed jgħinha biex timxi l-qudiem l-istorja, allura ikollok kontra qalbek it-tajjar anke chapters, jiġifieri hemm kapitli fejn kompletament ma ħajdru mkien. Trevor Zara ħalla f'idejna ħafna ġifieri fl-ebda moment ma jenna fl-istess nibqgħu lejali ta' m'għandux indawru l-istorja dak li jkun qasbis jibqa' jarafha mill-ktieb. Però bil-forsi siru ċertu u jifhemha li ħaġa li ħassir. U l-iskript dejjem anke bħalissa voljilna il-fuq minn 3 snin illi bdejna naħdmu fuqhom. Kull darba l-iskript isek dejjem taġġorna biex dejjem tipprova timpruvjah għal dak li l-aħjar ikun fl-istorja. Il-proċess biex karattru jġibu ħajja biex niftehmu huwa komplikat, ifhimni proċess fil-ħafna. L-ewwel pass huwa tibda tagħmel l-sketches tad-design. Mela inti qrajt il-ktieb, taf għandek id-description ta' x'inhu il-karattru u tibda tgħid jien kif qed nimmaġinah. Tagħmel sketches, la darba tkun kuntent bl-idea li għandek bid-design kif jidher, ma tibda tibnih bil-computer. Dan l-istess ħaġa bħal kieku bnejtu tal-karta pesta eżempju, ma minflok kollox fuq il-computer tibnih, tagħtih il-kulur, tpenġih,
tagħmillu s-suf, eżempju rampuċu hemm il-materjali biex daw li interakt jew sew. Mbagħad tikkrejalu skanetru. Tikkrejalu skanetru biex tkun tista' iċċaqalqu tanimejtjah, u mbagħad għandna l-proċess tal-motion capture fejn inġibu nies jirrextaw għandna ħbib tagħna, jirrextaw il-movimenti, dak il-moviment nitfa' fuq il-computer, qabdu mal-karattru, nirranġa fuqu, nagħmlu eżempju facial expressions, ċaqliq ta' swaba, dembu, dal-affarijiet, u mbagħad fl-aħħar tissetja dwal u tirrenderja l-istampa finali, apparti l-editing li jiġi il-qoddim. Il-mod kif naħdmu ġifieri anke bħala inputs, hemm xogħol li nagħmluh flimkien, ġifieri kieku kellna ngħidu min qed jidderieġi, ġifieri diffiċli tgħid jien jew ħejja sewwa, jiġifieri rajt tkun affarijiet bħal pereżempju script li tfajt nikdbu jien. Sewwa jew ngħidu l-storyboards jew ċertu angoli forsi nifoka xi aktar jien fuqhom, però fil-verità ġifieri meta niġu biex niddeċiduhom bħala film naqduh nitfgħu ħdej xulxin u nqattaw il-ħin naħdmu flimkien. Però ma hemm dak ix-xogħol li huwa separat, ġifieri jiena ma naħdimx f'animation as such bħalma jagħmel ħija, pereżempju jiena bħalissa qed ħsieb ħafna dak li hu l-motion capture, ġifieri nġibu atturi, ħbieb tagħna stess fil-fatt ikunu, milli jiġu jirrextaw fi spazju ngħidlhom isma' għandna bżonn nagħmlu dix-xena jew dal-moviment. Jirrextaw huma dal-moviment fl-ispazju u mbagħad naqbdu dak il-moviment u jisna nqabduh ma' skaletu biex ngħidu hekk, biex imbagħad dak l-iskaletu nqabduh mal-karattri li jkun kreja ħija. U nkunu ħanejdu ktajniħ il-moviment. Jien naf ħaġa oħra li nagħmel pereżempju l-editing, jiġifieri wara li hu ikun ħareġ bil-playblasts ngħidulhom, jagħtini dal-materjal u naraw x'għandna bżonn minn fejn sa fejn bħala shots jiġifieri biex imbagħad ikunu nistgħu nibdew nirrekordjaw il-vuċijiet, nirrekordjaw il-mużika. Jiġifieri inti għandek ħafna saffi fuq xulxin, kultant ikollok intoppi li tislowja proċess allura l-ħor tistanna x-xogħol minn għandek, però żgur mhux se niġu fissat fejn ma jkollniex nagħmlu għax tant huwa kbir. Bħalissa ġifieri qed nikkommettu ruħna għal dal-proġett biss, ġifieri tantu proġett kbir. Ġifieri għandna sentejn oħra żgur għaddejjin fuq. Allura bħalissa biex naħsbu fuq proġetti oħra. X'in l-estudana mbagħad naraw. Ġifieri fil-fatt dik inti jsek minn banda tgħid mbagħad nixtieq nagħmlu xi ħaġa oħra, però meta tkun fiha tant tkun kbira u stressful. Ġifieri u daqsxejn riskjuża wkoll illi ma tibdix tara xejn iktar fis-sens tgħid issa l-istudin jalla jirnexxilna biha ħall mbagħad orajt ikollok ġifieri tama li l-qudiem inkomplu xi ħaġa. U in the meantime ġifieri inti finanzjarjament m'għandekx dħul bħal ħadd stabbli, ġifieri inti isek qed tilab karta ġifieri qed tagħmel xi ħaġa daqsxejn kbira li ddum biex turi l-frott. Fil-fatt għal ftit żmien sakemm ma ħarġniex ix-short film, inti se qed taħdem fil-baħħ, ġifieri anke n-nies x'inhu qegħdin tagħmlu. Nagħmlu film bejn tnejn ma se tgħid xejn. Allura s-sitwazzjoni xi antipatika kultant jisek taqta' qalbek għax qed tibni xi ħaġa ma ddum biex trendi ir-riżultat. Id-di almenu kienet boost għalina, rajna xi ħaġa fis-sinema allura u nisemlu l-kuraġġ aħna nidruna inqas tanġien ġifieri mill kollha. Eżatt, ġenna aċċettabbli issa. L-istejjer ta' Roni dak il-ktib fih ġabra ta' stejjer umoristiċi li jirriflettu l-aspetti kollha tal-ħajja Maltija, il-familja, ix-xogħol, il-bejħ u xiri, l-isport, il-politika, reliġjon. Dawn l-aspetti li jiena inħoss li dal-karattru kien kapaċi jidħol fihom kollha. Minħabba li hu karattru twajjeb, mhux tajjeb, twajjeb, ġwejjed, kwiet, ma tantx kapaċi, ma tantx jirnexxielu jinnegozja sew il-ħajja moderna, għalih il-ħajja kontemporanja hija ħajja maġla. U għalkemm dak li jagħmel jipprova jagħmlu għal ġid, dejjem jispiċċa tellif. Huwa karattru simpatiku li inti tista' tempatizza miegħu. Stejjer illi marru tajjeb minħabba dik li ma kollha stejjer umoristiċi, marru tajjeb anki ma' żgħażagħ, ma' tfal fl-iskejjel, speċjalment fl-iskejjel privati, fejn jidher minn dak li jgħidu li l-għalliema li huma jieħdu gost jalmuhom u t-tfal jieħdu gost jaqrawhom. Mentri mbagħad fil-ktieb ieħor rejjef għal żmienna jiena użajt stil differenti, l-istil tar-realiżmu maġiku fejn għaqqad ir-realtà mal-fantażija. Id-dinja ta' kuljum li nafu biha intu jien, li ngħixu fiha kuljum, mad-dinja tal-ħolm. Għaliex bil-letteratura inti tista' ir-realtà titrasforma f'ħolma. U dak li jiġri fil-ħolm tista' wkoll turih li kważi qed jiġri fil-ħajja ta' kuljum. Allura hija din l-għaqda bejn dawn iż-żewġ realtajiet, realtà tad-dinja li ngħixu fiha
U realtà li nġarbu fil-ħolm, jom kella id-dinja tar-realtà u d-dinja tal-ħolm jiġu flimkien, jitwaħdu. Jitwaħdu poetikament, għaliex il-letteratura dil-ħaġa kapaċi tagħmilha. Ġifieri kapaċi tibdel, titrasforma, aħna ngħidu titrasfigura r-realtà bħalma tagħmel l-arti kollha. Għansilt inċentu l-ħrafa għal dik ir-raġuni, għaliex fil-waqt li fl-istorja realista jew naturalista inti marbut xi ftit fl-immaġinazzjoni u fil-fantazija, il-ħrafa tippermettilek tmur lil-in minn dan, tmur lil-in mill-ħajja ta' kuljum, kif aħna naddu minna, kif nagħmlu esperjenza tagħha, kif inġarbuha minn jum għal ieħor, kif nagħmel fl-istejjer tar-Roni. Fil-ħrafa inti tista' tmur lil-in minn dan u tuża dik il-laqta poetika li għalija hija importanti ħafna. Veri inti xorta waħda tajt dawn il-karattri li qegħdin fil-ħrejjef mhumiex karattri ta' sħaħar, dawn mhumiex sħaħar, mhumiex spirti, huma karattri vera, karattri reali, karattri tad-demm u l-laħam. Imma jgħixu f'dinja kważi tal-fantazija, dinja tal-immaġinazzjoni, stejjer li jistgħu jiġru li minnhom ukoll tista' tirrifletti fuq il-ħajja kif nafuha u fuq il-ħajja ordinarja, imma fl-istess waqt nuża l-istil fil-kidba, għax hemmhekk kollox, l-istil li dik ir-realtà kapaċi jibdilha u jittrasforma. Forsi biex nagħtik eżempju tal-istil ta' dawn il-ħrejjef għal żmienna, ta' naqralek biss silta ċkejkna, 4 versi, mit-tmiem ta' waħda mill-istejjer li għalija għal-qalbi, li jisimha l-bejjeħ tal-fanali. Dana ikun hemm raġel li jagħmel il-fanali u tkun xterdet ix-xnija fir-raħal fejn ikun jaħdem li f'wieħed minn dal-fanali fil-qiegħ ta' dal-fanali kien ħeba djamant. U allura n-nies kienu jmorru biex jixtru l-fanali minn għandu bit-tama li jsibu huma dan id-djamant. Meta wasal biex imutu u ma sabuħx, kienu għadhom ma sabuħx da djamant kien għadu moħbi, minn da djamant ma kienx jeżisti, imma jmorru biex jippruvaw jieħdu l-aħħar fanal li jkun ħadem dan il-bejjieħ tal-fanali. Kien jagħmilhom il-fanali u jbieħhom. U l-istorja tispiċċa hekk. U allura meta miet dan ir-raġel li kien jagħmel il-fanali u d-djamant kien għadu ma nstabx, meta miet fuq ir-raħal waqgħet dalma kbira. Il-jiem saru u l-iljili twalu u saru suwed faħma. U l-qlub imtlew bdieqa kbira għax ħadd ma kien għadu jqum filgħodu bil-ħsieb li xi darba jsib id-djamanti leq, l-iżmerald, iż-żafir, ir-rubin jew l-ametist. U mingħajr tama bħal din, jew xi oħra bħala, ma tagħtihx tort lil dak li jkun li jħossu mdejjaq. Ħrejjef li jbeżżawna, ħrejjef li jsaħruna, ħrejjef li jixalunna l-immaġinazzjoni. Din il-qawwa tar-rakkont, tal-storytelling. Imma l-ħrejjef mhumiex invenzjoni moderna. Il-films moderni tal-lum jindew b'mezzi li ilhom minn żmien Żemżem. Esopu, Hans Christian Andersen, l-Aħwa Grimm, Walt Disney. Il-kol rakkontaturi tajbin li sabu modi differenti kif jagħtu l-ħajja lil karattri tagħhom u jgħidulna storja li taġġibna, tispirana, iżżommna fuq ix-xwiek. Darba Albert Einstein kien qal: jekk trid li wliedek ikunu intelligenti, aqralhom il-ħrejjef. Jekk trid li jkunu aktar intelligenti, aqralhom aktar ħrejjef. Thank you.